Kuċċier ta' 30 sena minn Ħaż-Żebbuġ jindarab gravi wara li kien involut f'inċident li seħħ fit-Triq Diċembru Tlettax Fil-Marsa. L-inċident seħħ għall-ħabta tan-nofsiegħa meta seħħet ħabta bejn karozza tal-għamla Opel Astra missjuqa minn raġel ta' 28 sena mill-Marsa u karozzin missjuq mill-vittma. Kawża ta' din il-ħabta żiemel sfratta ħarab u laqat tliet karozzi. Dan sakemm spiċċa maqbud bejn il-barrikati f'nofs it-triq ftit il-bogħod mid-daħla għall-korsa tal-Marsa. Fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei fosthom it-tabib tal-emerġenza Jonathan li ħall il-Kuċċier l-isptar għall-kura fejn aktar tard ġie ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi gravi. Fuq il-post marru wkoll il-ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-Pulizija u ħaddiema mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Dawn flimkien ma' kuċċiera li kienu fil-qrib li għenu liż-żiemel biex iqum waħdu fuq saqajh. L-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident qegħdin jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.